F'Mejju tal-2011 Noel Borch ħedli mill-gżira kien illiberat mill-qorti, bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reati ieħor fi żmien 3 snin wara li jammetta li wettaq atti ta' korruzzjoni b'konnessjoni mal-post tax-xogħol tiegħu. Borch ħedli kien segretarju tal-Ministru Tonio Fenech. Fil-qorti huwa ammetta li bejn April u Lulju tal-2008 aċċetta rigali forma ta' flus li ma kellux jettalihom. Borch ħedli ammetta li kien irċieva flus mingħand l-iżviluppaturi JPM Developers biex ikun ta' influenza biex jitnaqsulhom jew jitneħħewlhom xi multi li kienu qed jiffaċċjaw. JPM Developers kienu issemmew ukoll f'każ fejn kienu daħlu biex jagħmlu bi pjaċir xogħol fir-residenza privata ta' Tonio Fenech bħala ratta ħajra l-servizzi ta' sensejja mingħata tal-Ministru dwar il-beħ tal-lukanda ġerma f'Witilajne. Iżda meta l-beħ tal-ġerma sfaxxa, ix-xogħol li kien fadal biex jitlesta fid-dar ta' Fenech ingħata f'idejn Charles Magro bħala subcontractor li iżda baqa' ma tħallas għax-xogħol li jagħmel. Ir-rabta tad-deputat nazzjonalista Franco De Bono madankollu tiġi mill-fatt li huwa kien l-avukat ta' Noel Borch ħedli fil-każ fejn dan instab ħati li wettaq qatti ta' korruzzjoni u għalhekk mingħajr dubju De Bono ja fil-fatt isew. U għalhekk li t-talba li l-istess De Bono għamel fil-blok tiegħu lill-Ministru Tonio Fenech biex jirringrazzja lil xortih li nies qrib tiegħu għażlu li jġorru l-piż huma meta dan il-biż kellu jinġar minn ħadd ieħor fiha sinjifikat qawwi ħafna. Tonio Fenech żamm silenzju assolut dwar dak li kiteb De Bono.